Matul il-jum kienu diversi unions ukoll li faħru l-passi li ħal gvern biex jipprovdi għajnuna lil dawk l-iktar mill-quta ħażin mill-imxija tal-coronavirus. Il-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja spjega kif id-dialogu soċjali mal-gvern ħadem. Ġi-okkażjoni sodisfatta u sodisfatta fuq diversi livelli. L-għonis il-gvern aħna minn dejjem għandna li għandu jkun hemm għajnuna diretta għall-impjegati u l-gvern mexa ma' din il-linja u l-pakket li nida l-bieraħ huwa biex jissalvagwardja l-impjegi u żamma tal-impjegi. Hija għajnuna diretta għall-impjegati, barrek sodisfatti wkoll għax id-dialogu soċjali qed jiffunzjona. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ il-Perit David Xwiereb qabbel l-industrija l-aktar mill-quta mill-impatti negattivi ekonomiċi tal-coronavirus bħala pazjenti. Dan huwa biex nfakru dan huwa l-pakkett li jindirizza il-pazjent li għandu l-ġrieħi kbar, qegħdin nindirizzaw il-ġrieħi l-ikbar ġrieħi li l-pajjiż għandu bħalissa u naħseb il-move li għamilna l-bira kien tajjeb ħafna. Il-President tal-Forum Unions Maltin Marco Bonnici qal li dan it-tielet pakkett ta' miżuri jerġa' jexet l-impenn tal-Gvern li minkejja li fil-jiem li għaddew kien ħabbar żewġ pakketti oħra xorta ħass li kellu jibqa' jgħin. Għaldaqstant il-Gvern għamel tajjeb li daħal f'dak ċirkustanzi. Daħal issa bħalma anke għamel miżuri anke qabel għax din ma tistax toħodha in isolation, din hija miżura li tibni fuq il-miżura kollha li ħabbar qabel. Ġifieri aħna bħala forum naqblu magħha, l-importanti huwa li ikonna l-kuraġġ issa li nkomplu għaddejjin u mixjin u biex nelbu daw id-diffikultajiet li għandna bħalissa. Intant il-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji fi stqarrija wkoll laqet il-passi tal-Gvern kif spjegat li dawn il-miżuri se jagħtu nifs lin-negozji l-aktar mill-quta għax-xhur illi ġejjin. Passi li se jgħinhom ukoll iżommu l-impjegati tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.